L-Assoċjazzjoni għas-Saħħa Mentali talbet għal inkjesta indipendenti u trasparenti dwar kif seħħ l-inċident tal-pazjent li ħarab minn Monte Carmeli u dwar min għandu jerfa' ir-responsabbiltà. Il-Mental Health Association Malta esprimiet tħassib u diżappunt serju wara li pazjent li kien qed jieħu l-kura fl-Isptar Monte Carmeli irnexxielu jaħrab mill-faċilità mingħajr sorveljanza ta' xejn, b'riżultat li issa nstab f'qagħda kritika. L-Assoċjazzjoni qalet li dan mhuwiex każ iżolat iżda parti minn mudell inkwetanti ta' negliġenza sistematika fejn ħareġ biċ-ċar ukoll nuqqas serju u ripetut. Apparti minn hekk huma semmew li qed jidher biċ-ċar kif preżentament fl-Isptar Mentali ta' pajjiżna hemm nuqqas kbir ta' ħaddiema u infrastruttura mhux adekwata bi bżonn dejjem aktar li jkun hemm faċilità li tkun tista' toffri l-aħjar servizz f'dawn iż-żminijiet saħansitra binja ġdida li tkun attrezzata b'investiment meħtieġ. L-istqarrija komplet tgħid li hemm bżonn li l-kura tas-saħħa mentali tkun ibbażata fuq ambjent aktar sigur fejn il-fejqan ikun wieħed sħiħ b'kura ta' kwalità. Kien għalhekk li saret ukoll referenza l ħtiġa ta' aktar investiment u riċerka ġenerali fejn jidħol is-settur tas-saħħa mentali. Blaqda tisħaq li dan huwa mart li huwa ferm iktar kumpless u differenti minn mart kroniku ieħor b'appell għal riformi dwar x'tip ta' kura trid tingħata f'ambjent san kemm jista' jkun possibbli. Min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista wieħed li gvern ġdid nazzjonalista jagħti priorità vera lis-saħħa mentali billi jinbena sptar ġdid tas-saħħa mentali, xi ħaġa li taħt dan il-gvern ma seħħitx minħabba serq u frodi fis-settur tas-saħħa. Apparti minn hekk il-Partit Nazzjonalista ingħaqad ukoll mas-sejħa sabiex issir ġustizzja mal-persuna involuta.